Skont l-inġiniera Alan Mikallef u Peter Grima l-Enemalta aċċettat li tixtri żejt ta' kwalità inferjuri għaliex m'hawnx fejn iżżomm ħażna kbira biżżejjed. Dan intqal waqt li kienet jiltaqa' l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi dwar l-allegat skandlu fix-xiri taż-żejt it-tnejn filgħaxija. Minkejja li fil-kuntratt kien hemm miktub li kull konsenja ta' żejt m'għandux ikollha kontenut ta' kubrit ta' aktar minn 0.7%, kien hemm bosta okkażjonijiet fejn iż-żejt li nxtara kellu kontenut ta' kubrit iktar għoli minn dak stipulat. Mikallef u Grima argumentaw li la darba wara dawn il-konsenji ġew konsenji oħra skont l-ispeċifikazzjonijiet mitlubin, allura trafigura l-kumpanija li ħadet il-kuntratti taż-żejt battiet għan-nuqqasijiet li seħħew qabel. Peter Grima qal li f'Malta m'hawnx biżżejjed riservi fejn inħażen iż-żejt u meta daħlu konsenji ta' żejt lilin mill-ispeċifikazzjonijiet, l-Enemalta ma kienx f'pożizzjoni li tirrifjuthom għaliex skontu ikun hemm ir-riskju li Malta tispiċċa bla dawl. Peter Grima li kien ġie indikat minn xhieda qablu bħala l-persuna li seta' jagħti spjegazzjoni ta' multa ta' $250,000 li kienet ġiet imposta fuq trafigura ma kienx jaf jispjega kif din ġiet ikkalkulata. Grima indika tsunami tal-Ġappun u r-rivoluzzjoni fil-Libja bħala raġunijiet għal żejt li nxtara ma kienx skont l-ispeċifikazzjonijiet mitluba. Iżda waħda minn dawn il-konsenji kienet inxtrat qabel ma ġraw il-każi msemmija minn Peter Grech u l-istess Grima ma kellux spjegazzjoni għal dan. Il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi mistenni jkompli jisma' aktar xhieda matul is-seduta ta' għada.